L-mażar dan u estratt ta' likwidu ċar li jġir mill-fjuri tal-larinġ ares. Fl-antik kien użat biex jagħti toma lil-ħafna ħelu u wikel mielaħ. Kont issibu f'kull dar ta' Malta u Għawdex għax kien jintuża bħala mediċina kontra l-uġieħ taż-żaq fil-gbar u fit-trabi. Illum insibuh fil-ġelati, f'wejjaħ tal-banju u tal-kamra. Fejn qabel kull familja kienet tipproduċi lill-mażar tagħha, illum dan jinxtara mill-ispiżeriji u mill-mini markets. Ġewwa Għawdex għadek issib xi ftit familji li għadhom jipproduċu lill-mażar skont it-tradizzjoni antika. Il-lampik. Il-ħsad da' dawn il-fjuri kien isir f'Marzu. L-aħjar żmien għal dawn il-fjuri qarsa. Il-ħassat kien jew ibiħħ il-prodott lil min kien ser jibbottiljah. Jew inkella kien jitlob xi friċkun jew tnejn lura bħala ħlas. L-anet kbar tal-biskuttini kien jintużaw bħala kejl u kollox kien jiddependi minn kemm friċken kienu se joħorġu mill-fjuri miġbura. Il-metodu użat kien jissejjaħ lampik, metodu li juża sħana biex joħroġ l-essenza tal-fjuri. Taħlita ta' ilma u fjuri tal-larinġ kienet titqiegħed f'reċipjent tal-ħadid, forma ta' friċkun. Dan kien jingħalaq b'tab tas-sufra u mqiegħed fuq nar tal-ħatab sakemm jagħli. Minn ġo t-tab tas-sufra kienu jgħaddu tubu milwi isu garigor, illi kien jagħti għal ġo riċipjent ieħor mimli l-makiesa. Dan kien iġiegħel il-fwar tat-taħlita jinbidel fi qtar essenzjali li kien imbagħad jgħaddi għal ġol friċkun.